Ta' Fortitude Double Ironman. Meta tommi b'kanser, ftit wara mit missieri b'kanser, u minn dejjem kelli ħolma li jew nikser world record. Aħna lina tlieta ta' filgħodu jiġi the hour of the devil. Darba nsertajtu Blue Shark minn għalija u kontu. Darba minnhom irqat 5 sekondi fuq ir-rota u nfqajt ma' barrier. Salija jista dak il-cliffhanger ta' Xarabank. U wara l-break niltaqgħu ma' satanis li Forsi nkun irqat sija kuljum minn 4 tiem. Daqs li kieku tela l-Everest bejtu ieħor. Ovvjament spiċċajt qisni il-vapur ta' Santa Maria kif daħal il-porter kbir fil-gwerra. Lela kull riżultat pożittiv li ħireġ mill-atleti kollha jkunu ħarġu mill-School of Sports. Jien vera għandi taqma speċa li xi darba nara Olimpjadi u nħoss li l-Maltin kunu tal-inqas kompetittivi. Qalt li cheeseburger naqdik, qalt li jekk m'għandix. Qed la tħabbera sek xejn, ollejt il-miniskirt, batt il-bajt, qed għandik il-bajt tiegħi ħassa jarhom li. Nħoss nisni Superman. Kif qed tkellem għall-mara tiegħi?